Transport Malta se tinvesti 13 miljun euro, jiġifieri 3 miljun euro aktar mis-sena l-oħra f'bini u rranġar ta' toroq fis-sena 2016. Din hija waħda mid-diversi inizjattivi fl-oqsma ta' trasport u l-infrastruttura imħabbra fil-budget. Budget li matulu kien ikkonfermat li l-Gvern qed jeżamina metodi alternattivi ta' trasport fosthom mini taħt l-art u people movers bħal monorail fuq l-art. Barra minn hekk il-Gvern se jniedi żewġ proġetti mal-privat u mal-kunsilli lokali biex ikunu identifikati żoni fejn jistgħu jinbnew parkeġġi taħt l-art f'Witilajn u l-Mosta. Il-Gvern se jkun qed jesiġi għal iktar frekwenza u puntwalità fit-trasport pubbliku filwaqt li se jsiru taħdidiet bil-għan li postijiet tax-xogħol jinċentivaw lil ħaddiema tagħhom jużaw dan il-mezz ta' trasport. L-iskema ta' qgħodja ta' 15.25% tal-prezz fuq roti u roti tal-elettriku se tkun estiża filwaqt li se jitwaqqfu żewġ fondi separati li jinċentivaw aktar l-użu ta' roti. Fil-budget ħabbar ukoll li l-Gvern se jerġa' jdaħħal l-iskema l-scrapyard ta' vetturi qodma u li jħammġu aktar. Skema li tagħti qgħodja finanzjarja meta jinxtraw karozzi ġodda, speċjalment jekk ikunu elettriċi jew hybrid. Dawn l-otjiet ivarjaw bejn 700 euro u 7,000 euro. Fl-istess waqt l-azzjendi li jixtru vetturi elettriċi jew hybrid fl-ewwel sena se jkunu jistgħu jinkludu fir-ritorn tat-taxxa tnaqqis kapitali ta' 50% tal-prezz tal-vettura. Biex iktar persuni jkunu mħajra jużaw muturi żgħar minflok karozzi, liċenzja ta' muturi b'magna 125cc se tonqos għal 10 euro fis-sena. It-taxxa ta' reġistrazzjoni fuq muturi elettriċi se titneħħa.